take 3 for the sea hija kampanja li bdiet fl-Awstralja fejn dak li jkun ikun fejn il-baħar jiġbor tliet biċċiet żibel ħalli inaqqas naqra miħmieġ li jkun hemm fuq il-baħar. Illum il-baħar stess jiena fuq 20 minuta ġbart dan il-plastik kollu, din ma nafx x'inhi. Baskit tal-plastik u ħafna biċċiet tal-plastik. M'għadhomx iktar għaliex il-baħar vera qawwi. Għandna problema biħmieġ, ejja ngħinu naqsu din il-problema billi anke aħna nkunu responsabbli mhux biss li ma nħamġux il-bajjiet tagħna imma anke niġbru iva tliet biċċiet żibel li nsibu jew fil-bajja jew anke fil-baħar bħal ma għamilt jiena. Tgħidli Sandra, dak mhux jiena għamiltu mhix l-iskop jekk għamiltux inti jew le. L-iskop hu li biex inżommu l-baħar nadif u l-beaches tagħna notfa, kulħadd irid jagħti sehemu. Aħna nippruvaw iva natfu l-beaches kemm jista' jkun, però ejja nkunu ċittadini responsabbli u nżommu l-beaches tagħna iktar notfa milli sibnihom. Mela take 3 for the sea tasal ukoll Malta. Fidejkom.